Qed naħdmu f'kondizzjonijiet prekarji u ħadd ma jrid jismana. Hija din il-karba li waslitilna fl-aħħar jiem mingħand numru ta' adult educators illi ġabru petizzjoni sabiex il-Ministru Evarist Bartolo jieħu azzjoni dan hekk kif huma qed jitolbu lid-Dipartiment tal-Edukazzjoni joffrilhom appoġġ akbar ikollhom job security jibdew jitħallsu tal-ħin li qattaw jippreparaw il-lezzjonijiet u tkun ikkunsidrata wkoll żieda fil-paga. Dawn l-adult educators ma gawdew xejn mill-ftehim li ffirma l-Gvern ftit tax-xhur ilu mal-għalliema. Net News informat li bħalissa hawn xejn anqas minn 420 persuna jaħdmu bħal edukaturi li joffru dawn il-korsijiet u lezzjonijiet f'diversi ċentri, kunsilli lokali u anke faqdiet mhux governattivi. Dawn l-għalliema jitħallsu bil-11.65 għal kull sija ta' lezzjoni u xejn aktar, għal preparazzjoni tal-korsijiet ma jitħallsu xejn u lanqas għal ħin li qattaw mal-istudenti wara l-klassi u l-ħin amministrattiv iwiġbu emails, domandi u korrispondenza. Apparti minn hekk huma jkollhom klassijiet persuni li għandhom abilitajiet differenti iżda bla ebda appoġġ ta' LSA. Il-maġġoranza ta' dawn l-adult educators huma għalliema kwalifikati fis-suġġetti rispettivi iżda li ma hemm ebda ċertezza ta' xogħol dan hekk kif ftit tal-ġranet oħra hekk kif jibda s-sajf jerġa' jitterminalhom il-kuntratt tagħhom. U għalhekk li qed nitolbu job security sostna wieħed mill-edukaturi. Nies oħra li tkellmu magħna spjegawlna li ġieli f'xahar lanqas itellaw paga ta' 400 euro bil-ftit lesson hours li jkollhom. Din hija s-sitwazzjoni ta' prekarjat li ninsabu fiha, stqarrew magħna dawn l-edukaturi.